Din Janet. Sena u nofsilu, Janet tidħol l-isptar u ssir taf li marida bil-lukemja. Għamilna blood test, ġifieri minn dak il-blood test ma ħarix minn hemm qabel xahar. Janet mura l-kura l-Ingilterra. Fatt li ħallejt tifel 4 snin warajja biex nfiq kienet jibsa. Janet kienet taqsam qalba meta t-tifel jgħidilha li kienet jimmissija. Ejja mami qed nimmissjak. Jibsa. Li jgħid li ma nimmissjak meta ġejja. Konna ngħidu dal-waqt niġi. L-anfiq u niġi. Janet issa fieqet u qiegħda lura mat-tifel. Ngħidlu ġilitta għalik għax jingħad fadal li żmien għadni ma mitx li għandi f'moħħi x'nagħmel miegħek qed irrid nagħlmek qed irrid narak tikber. Illum, sena wara, Janet qed tistudja għal ners biex tkun tista' tgħin pazjenti oħra. Grazzi Puttino!